Il-gvern ta' Roberta Bela huwa gvern msawwar bl-inkompetenza u li jbiddel il-pjanijiet kif ifettillu. Kaġun ta' dan qed ibati il-poplu. Dan kien il-messaġġ li waslu x-Shadow Minister Adrian Delija u kien fassallu waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem l-isptar Monte Carmeli li huwa sptar li mhux kapaċi jilqa' lin-nies minħabba l-istat li jinsab fih fil-preżent. Ix-Shadow Minister tas-Saħħa spjega li l-Gvern qed ibiddel il-pjanijiet tiegħu skont il-Ministru li jkun inkarigat biex joħsib is-settur tas-saħħa u din hija prova ċara ta' Gvern mingħajr pjan fit-tul. Apparti minn hekk, il-Gvern ta' Bela ħelaq 10 miljun euro fuq l-Isptar Monte Carmeli biex issa din il-binja se ssir dar għall-anzjani. Deċiżjoni li l-Ministru tas-Saħħa ħa mingħajr ebda konsultazzjoni u diskussjoni. Kompla jgħid Adrian Delija. Fil-konferenza l-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll li l-ħab mediku ta' Tramuntana mhux se jsir. Bis-soluzzjoni tal-Ministru tkun biss li min joqgħod fin-naħa ta' fuq ta' Malta jista' jmur għawdex. Dan apparti li l-ħab tan-nofsinhar u allura dak li nbena raħal ġdid għadu ma fetax. Dan kollu fil-waqt li berba 10 miljun euro fuq il-pjan għall-outpatients ġdid f'Mater Dei li issa mhux se jsir. Il-Gvern bla pjan, il-Gvern inkompetenti fis-settur tas-saħħa wara saga ta' snin illi armejna l-fuq, mhux armejna, f'dik l-istanza serqulna il-fuq minn 400 miljun euro, issa l-fażi li jmiss mill-korruzzjoni għaddejna għall-inkompetenza. Minħati għaw Shadow Minister għas-Saħħa Mentali spjega kif il-Gvern qed jonfoq flus il-poplu għax qed jibqa' jagħmel ħafna U-turns. Dan fl-istess ħin li aktar minn 8 tipi ta' mediċini huma out of stock u l-pazjenti qed ikollhom jistennew bejn 3 u 5 snin għall-operazzjoni. Spjegaw wkoll kif kaġun ta' din l-inkompetenza bosta persuni qed jirrikorru għal privat, però impazjenti li ma jaffordjawx li jħallsu għal dawn is-servizzi u għalhekk qed jibqgħu ibatu. Invassallu semma kif inbidlu 4 ministri tas-saħħa f'żewġ leġislaturi u dan isarraf ħafna dbatija għal Maltin u anka l-Awċin li baqgħu mingħajr sptar ġenerali ġdid. Aħna ħankunu kompetenti fis-settur tas-saħħa mhux bħal ministri diversi li kellu gvern laburista nsemmu kif kull darba li nbidel ministru intremew il-flus, kellna 4 f'dawk leġislaturi, intefqu l-flus, intremew u spiċċajna biex ma kenniex l-investiment imwettaq. Aħna inwettqu, aħna ħankunu qegħdin inwettqu dak kollu li għandkom bżonn. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, ix-Shadow Minister spjegaw ukoll il-prijorità tal-Partit Nazzjonalista fis-saħħa tibqa' l-emerġenza u s-saħħa primarja, hekk kif huwa stmat li l-ħabs fil-lokalitajiet itaffu mal-35% tal-pis minn Mater Dei. Intqal ukoll li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern mhux se jkollu tenders imbabsa u se jagħmel investiment dirett fil-pazjenti. Barra minn hekk Adrian Delija u jien fassallu spjegaw illi Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jara li l-professjonisti kollhom kundizzjonijiet aħjar fil-waqt li jaħdmu sabiex jinċentivaw lill-istudenti jidħlu fis-settur tas-saħħa. Fuq kollox, il-Partit Nazzjonalista kommess li jaħdem jitfit mal-unions li jippreżentaw lill-professjonisti mediċi.